Dan il-gvern jifhem ir-realtajiet tan-nies anke ta' dawk li tqisu bħala minoranza. Dan kien kliem il-Prim Ministru Robert Abela waqt kollegament telefoniku fuq One Radio. Dr. Abela ħabbar kif din il-ġimgħa waslet il-mediċina għal pazjenti li jbatu mill-kundizzjoni ta' cystic fibrosis u li din se tingħata mill-gvern. Huwa semma kif meta tkellem ma' Mendi Vella li hija pazjenta b'din il-kundizzjoni huwa baqa' jara kif inhi u jitkellem magħha dwar din il-kundizzjoni. Hawnhekk il-Prim Ministru taħaj lit-taqsima ċentrali għal kuntratti u l-kunsinji fih dan il-Ministeru għas-Saħħa tax-xogħol li għamlet sabiex waslet dawn il-mediċini. Il-Prim Ministru qal kif din il-ġimgħa il-Gvern ħabbar li se tkun qed tingħata b'xejn il-mediċina għal dawk li jagħmlu l-IVF. Dr. Abela qal kif dan il-Gvern isegwi l-ħidma li jkun wettaq u jibqa' jitkellem man-nies u l-familji Maltin u Għawċin sabiex is-servizz jibqa' jitjieb. Imma dan huwa gvern ukoll li mhux indifferenti għar-realtajiet tan-nies, għall-bżonnijiet tan-nies, anke ta' gruppi li forsi fis-soċjetà tagħna jistgħu jagħmlu minoranza. Kull darba jkollna pjan fejn nibnu mbagħad inizjattiva fuq oħra. Dejjem tibni fuq l-inizjattivi li tkun nidejt waħda fuq l-oħra. Il-Prim Ministru tkellem ukoll fuq il-pjan tal-kupru minn fondi Ewropej u l-viżjoni għal wara l-pandemija li tħabbar din il-ġimgħa. Għalli din l-istrateġija se twassal biex titjieb il-kwalità tal-ħajja biex jissaħħu n-negozji u x-xogħol u jkun hemm l-aqwa irkupru possibbli mill-pandemija. Hawn ninnota wkoll in-negattività tal-kap tal-Oppożizzjoni hekk kif se dan il-pjan bħala froġa. Dan l-istess infakkar l-istess kap ta' oppożizzjoni li l-investiment li għamilna f'pandemija fin-negozji u fil-ħaddiema x'sejjaħlu tperbiq ta' flus. Airweight supplement, l-investiment fil-vaċċin. U dak ix-xogħol kollu li salva l-impjiegi u s-saħħa tan-nies wasal biex sejjaħlu tperbiq ta' flus imma fl-aħħar mill-aħħar. In-nies jiġġudikaw, mhux jgħid il-kap tal-Oppożizzjoni, il-ġudizzju jagħmluh in-nies. Il-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif dan il-Gvern sena ilu ġab id-doppju ta' fondi Ewropej minn dak tal-2012 fi żmien Gvern Nazzjonalista minkejja li l-ekonomija ta' pajjiżna kienet akbar minn dak iż-żmien. Dr. Abela innota kif din il-ġimgħa il-Eurostat ħareġ kif 2500 persuna li kienu bla xogħol sabu impjieg f'dawn l-aħħar 10 xhur. Nibqgħu gvern li mhux superf u meta fin-nofs ikun hemm il-ġid tal-poplu Malti u Għawċi aktar u aktar nibqgħu nieħdu d-deċiżjonijiet kollha li huma meħtieġa. Għaliex nafu li l-fiduċja li jagħtina l-poplu ta' kuljum irridu naħdmu biex inżommuha, biex nibqgħu nippreservawha, mhux biex ngħidu kemm aħna popolari fin-numri, imma biex nibdlu għall-aħjar dejjem il-ħajja tal-Maltin u tal-Għawċin kollha.